Il-pandemija fil-Gżejjer Maltin ħasdet il-ħajja ta' vittma oħra f'pajjiżna kif fl-aħħar 24 siegħa telef ħajtu raġel ta' 78 sena waqt li kien pożittiv għal COVID-19. Nifisser li fl-aħħar 18 jum biss il-vittmi tal-virus ammontaw għal 54 bitotal ta' fatalitajiet sa mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna issa laħqu l-560. Il-Ministeru għas-Saħħa spjega li bejn il-ħamis u l-ġimgħa ġew reġistrati 214 każ ġdid ta' COVID-19 fil-waqt li l-pazjenti rikoverati l-Isptar Mater Dei u li jinsabu pożittivi għal-virus żdiedu għal 98, inkluż 5 illi qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Na fil-waqt li 280 persuna ġew reġistrati bħala mfejqa bil-każi attivi set jammontaw għal 2675. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għas-Saħħa Chris Fern ġie spjegat illi minn nhar it-tnejn 7 ta' frar ċertifikat ta' tilqim mhux ser jibqa' neċessarju biex jiġi preżentat fir-ristoranti u snack bars. F'dak il-jum ukoll se jkunu qed jitneħħew kompletament ir-restrizzjonijiet fid-djar u residenzi privati. Fil-waqt li mis-7 ta' frar se jkunu qed jiġu estiżi l-ħinijiet tal-viżitaturi fl-Isptar Mater Dei. Tabar ukoll fost l-oħrajn li huwa previst li mill-21 ta' frar il-kwarantina tal-primary contacts tonqos minn 7 għal 5 ijiem. U b'effett immedjat tfal li għandhom bejn il-5 snin u l-11 sena u li huma mlaqma bisħieħ se jagħmlu biss 7 ijiem kwarantina u fil-21 ta' frar tonqsilhom għal 5. Mill-ewwel ta' April in-numru ta' persuni li jistgħu jattendu għal tieġ bil-wieqfa huma ta' 300 imlaqmin b'tiġijiet seated jibqgħu jammontaw għal 500. Dan ifisser li se jinżammu għal xarejn oħra restrizzjonijiet fuq it-tiġijiet. Intant minn normalità ġdida ta' Jannar tal-2021 li issa ċertament ilha li salpat, il-Gvern issa qed iwiegħed normalità ġdida għall-aħħar tar-rebbija. Bid-Deputat Prim Ministru ma jeskludix illi t-teħid tal-booster jibda jsir darba fis-sena. Ma jeskludix illi jista' jkun li bħalma nagħmlu l-influenza li jkollna bżonn, li jkollna ħtieġa, li jkun hemm availability tal-vaċċin darba fis-sena għal COVID jista' jkun hemm dik wkoll. Francesco Catania, Net News.